Nessuno sa da dove, quanto si fermerà. Quando non l'aspettavi, non ci speravi più. Ecco che arriva, arriva. Is-servizz tal-Arriva beda mill-ħadd 3 ta' Lulju, fost kritika ta' ħafna li s-servizz missu beda fi żmien ieħor li mhuwiex daqshekk kruċjali għat-turiżmu f'pajjiżna. L-ewwel ġurnata kienet ikkaratterizzata minn stennija twila l-passiġġiera, magni tal-biljetti li ma kinux qed jaħdmu u ċertu karozzi tal-linja spiċċaw għamlu vjaġġi differenti mir-rotta indikata fuqhom. It-2-4 ta' Lulju t-tieni jum tal-Arriva, numru ta' karozzi tal-linja tal-Arriva esperjenzaw sarat tekniċi u kellhom jieqfu f'nofs ta' triq. L-Arriva tgħid li t-tort tal-konfużjoni u tax-xufiera li ma rrappurtawx għax-xogħol iżda x-xufiera jgħidu li ma daħlux għax-xogħol għaliex fl-aħħar minuta ingħataw shifts differenti milli kienu mweda. Fit-tielet jum tal-Arriva naqsu l-problemi iżda persista t-tewmien fis-servizz. Il-Ministru responsabbli għat-tender moti li l-Arriva, Ostingat, ma jagħtix ir-reazzjonijiet tiegħu fuq is-servizz. L-4-6 ta' Lulju, l-Arriva mnet apoloġija u qalet li t-tim qed jagħmel minn kollox biex jindirizza l-inkonvenjent. Il-ħamis 7 ta' Lulju, waqt il-programm dis-set, il-Ministru Ostingat ikkonferma li kien il-Gvern li fassal ir-rotot. Tal-Arriva jgħidu li n-netwerk għamiltu intom bħala Transport Malta. Il-netwerk id-diżajnajni ħaħna. Il-ġimgħa 8 ta' Lulju, il-Maltini komplu jilmentaw fuq l-ippjanar ħażin li qed iwassal biex eluf ta' passiġġieri idumu ħafna aktar biex jaslu fejn jixtiequ. Jgħidu li tnaqsu r-rotot diretti fil-waqt li oħrajn qed iduru ma' ħafna rħula qabel imorru il-Belt Valletta. Is-Sibt 9 ta' Lulju, sar magħruf li r-rotot tal-Arriva nfassla mill-Gvern ser jibqgħu kif inhuma sal-aħħar tas-sena skont il-kuntratt iffirmat bejn il-Gvern u l-kumpanija. U illum Manuel Delija li t-leminija ta' Ostingat akkuża lix-xufiera li qed jagħmlu sabotaġġ lill-Arriva bl-iskop li jerġgħu jibdew jaħdmu taħt is-sistema tat-trasport antika. Minkejja dan, is-servizz tal-Arriva ġimgħa wara li beda jopera għadu qed jopera bi problemi. Diversi nies ilmentaw fuq il-problema tad-dewmien kif ukoll fuq nuqqas ta' informazzjoni. Ħadd ma jaf xejn, da ma jaf xejn, wieħed, tnejn, tlieta. Da ħadd ma jaf xejn. Il-nasija hawnhekk. We don't know. We have to wait an hour, but we don't know what time they come. Today 15 minutes, but previous days for an hour and a half. But today and sometimes it just doesn't come. Il-bira ħadhom tafna ngħidlek il-verità. Mit-8:30 sal-10:20. Ta' min jgħid li l-ħadd il-venda tal-Belt kienet mimlija l-aktar turisti u ftit li xejn Maltin. Il-Maltin jew qataw qalbhom mix-xemx tiżreġ, jew mis-servizz tal-Arriva jew mit-tnejn li huma f'daqqa. Issa mill-ġimgħa d-dieħla 20 xufier Ingliż ieħor mistennija jibdew jaħdmu mal-Arriva f'pajjiżna sakemm jinstabu xufiera Maltin li jistgħu jaħdmu ma' din il-kumpanija. Quando non l'aspettavi, non ci speravi più. Ecco che arriva, arriva. E quando arriva, arriva.